It-tnejn li ġej se jkun jum normali ta' skola wara li l-Union tal-Allima l-MUT ħabbret l-irtirat strajk ordnat tal-Allima kollha fl-iskejjer tal-Gvern, tal-Knisja u dawk indipendenti. L-aħbar ngħatat fi stqarrija mill-MUT fit-tmiem laqgħa li saret is-sibt filgħodu bejn il-Ministeru l-Edukazzjoni u l-MUT li fiha ġew diskussi temi importanti dwar l-edukazzjoni. Fl-ewwel reazzjoni barra l-Ministeru l-Edukazzjoni, il-Ministru Evarist Bartolo qal li din hija rebħa għal kulħadd. Wara l-maltemp jiġi l-bnazzi. Issa naħdmu flimkien biex dak li hemm bżonn jiġi solvut u nkomplu naħdmu flimkien. Ministru kif tilqalfat li l-MUT ma wbsitx rasa fuq il-strajk tal-elettriku? L-erbaħ kulħadd. L-isblok bejn iż-żewġ naħat seħħ wara l-ġimgħa fil-għaxija, il-Ministeru l-Edukazzjoni kiteb formalment lill-Speaker tal-Kamra biex jirtira 3 abbozzi ta' liġi dwar l-edukazzjoni. Dan kif ġie propost waqt il-laqgħa ta' konċiljazzjoni li saret il-ġimgħa filgħodu mal-MUT. Pass li wassal il-President tal-MUT biex kmien is-sitt filgħodu jsejjaħ laqgħa b'urġenza tal-Kunsill tal-MUT. Kien għal-ħabta tal-10:09 dalgħodu li l-President tal-MUT der diħel fil-bini tal-Ministeru għal-laqgħa mal-Ministru Bartolo u uffiċjali oħra tal-Gvern li matula ingħad li ġew diskussi temi importanti dwar l-aħħar żviluppi u triq il-qoddim. Il-Ministru Bartolo sostna li dan huwa settur importanti b'bosta sfidi u li hemm bżonn nirrispettaw din il-professjoni. Dan huwa qasam li fih ħafna diffikultajiet, fih ħafna sfidi. Nerġa' nsellem lill-edukaturi kollha tax-xogħol li jagħmlu ta' kuljum u rridu ngħinuhom u rridu nappoġġjawhom u nerġa' nikkundanna paroli żejjed, tajjir, żeblieħ lil din il-professjoni u vokazzjoni li tant hija nobbli. U naħdmu, jiġifieri importanti ħafna li naħseb jiena b'umiltà il-koll għandna x'nitalmu minn din l-esperjenza u nitalmu kif naħdmu aħjar flimkien. Min-naħa tiegħu il-President tal-MUT Marco Bonnici qal li matul il-laqgħa sabu triq il-qudiem dwar diversi kwistjonijiet u fiċ-ċirkostanzi kienu qegħdin jirtiraw l-azzjonijiet industrijali li kien hemm imħabbra għat-tnejn li ġej. L-issue tal-warrant issa hija solvuta li kellna marbuta ma' taħriġ u proficienza, dak il-parti tal-lat ħajkun deleted, ġifieri ħajkun qed jiġi mħassar u ħanerġgħu nirrivertjaw għal wording li kien hemm fl-att eżistenti. Ġifieri dik issa hija sorvolata kompletament. L-issues l-oħrajn li kellna homeschooling, liċenzja, eċetera, kollha dornihom bil fuq il-prinċipju u naħsbu li hemm soluzzjoni anke way forward, anke li tispjana anke diskussjoni biex eventwalment dal-lat mbagħad jerġa' jiġi eventwalment xi darba ppreżentat il-Parlament. L-MUT soktat tgħid li sar pjan biqbil mal-Ministeru sabiex l-affarijiet pendenti bejn il-Ministeru u l-Union jiġu indirizzati. Bekk qalet li l-kwistjonijiet li għandhom l-edukaturi bħalissa jibdew jiġu salvuti b'sinerġija. B'reazzjoni għal dan l-iżvilupp il-Prim Ministru Joseph Muscat fit-tweet sostna li ħares il-qoddim sabiex flimkien u faqda jiġu riżolti l-kwistjonijiet li qed fadal pendenti.